Lajta nofs il-beħ u jidher li l-kampanja ta' reklamar biex aktar nies ikomplu bl-istudji tagħhom fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi ħadmet. Dan hekk kif l-ITS ħabbar li kellu żieda ta' 53% ta' studenti għal korsijiet full-time fuq is-sena ta' qabel. Il-programmi bl-ogħla żieda ta' studenti ġodda huma fiċ-ċertifikat fil-vjaġġar u t-turiżmu, id-Diploma Nazzjonali Ogħla fil-Gwidjar u fil-Baċellerat fl-Arti Kulinarja. B'reazzjoni għal din iż-żieda l-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech wera sodisfazzjon tiegħu e kif qabel l-istitut ma kienx jattira daqshekk interess mill-istudenti li jridu jkomplu bl-edukazzjoni post-sekondarja. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi fisser din iż-żieda f'industrija tant importanti għal pajjiż bħala waħda inkoraġġanti. Din is-sena kellna 250 student ġdid ġewwa l-ITS, xi ħaġa sabiħa. U t-turizmu u l-courses fetħu m'għadhomx biss fuq food and beverage, fuq front office, imma llum il-ġurnata ftaħna fuq events, marketing, general coordination u affarijiet oħrajn ħafna. Lil minn dan, l-ITS qed tikkollabora wkoll ma' scale barra minn Malta, ma' Universitajiet ġewwa l-Finlandja, ma' l-Emirates Academy of Hospitality li hija waħda mill-aqwa fid-dinja u permezz ta' dan qed inkabbru ir-reach tagħna. L-Istitut tal-Istudji Turistiċi qed jipprepara sew biex jilqa' l-influss ta' student u l-applikazzjoni tal-korsijiet se jibqgħu miftuħa sal-aħħar ta' Awwissu. L-ITS joffri korsijiet mill-livell ta' fondazzjoni sa' livell maġisteru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.